Mi ha dato i colori rossi. E se il milco e l'umilgima vicino annuncia il programma da Leila. E Leila ha nel chelmo fu l'uguaglianza o fu l'usura o fu il legge. Ha nel chelmo fu cas particolari asci. Jina daw in-nies li tant jaħdmu għalina jekk hemm bżonn qas jekk nagħmel il-programm kollu fuqhom ukoll fuq dik il-pulizija li qed titkeċċa għax żibnet naqra u fuq hemm ħafna każi bħal daw. Għalija personali m'għamlet xejn ħażin. Però l-lejla ħa nispjegalkom iktar bil-kwiet. Għax għalija personali m'għandix titkeċċa, ħanajdilkom jien għalxiex. Issa jekk forsi hemm m'jaqbilx miegħek jew tieni raġuni iktar valida għaliex din għandha titkeċċa jiena naraq ħalqi. Però l-aħwa ma ninsewx li dawn in-nies kienu hemm meta ħadd ma kien hemm għalina. U ninsew kollox wara żifna basta konna ċerimonji u tinwieħ. Xi disgrazzja? U konna għaw ċerimoni u morruntuhom il-fjuri u hekk. Mela meta jweġġgħu ħafna tinwieħ. U meta jkunu tista' tajb b'saħħithom intuhom bissieq. Da kollu għal żifna, da m'għamlitx għalija personali xi ħaġa gravi, veru għandu jkun hemm l-ordni u r-rispett tal-uniformi, però l-umanità għandha tkun ukoll. Narakom il-lejla l-aħwa. Għas-seba ta' filgħaxija għall-Ingliżi ħanidilhom fuq xa nitkellmu if the police the police dancer is away għallejla fis-seba l-aħwa kif ngħidilkom is-soltu ħaddem moħħu kulx laqija u laqija 47 47 47 narakom il-lejla.